composte dans le programme. On sait bel camp, c'est bon comme un alcool, flunquin, biche et long amelou. Des mes réflexions et faux. Et c'est des temps à Tessa. Et il n'a pas tapé. Présente à Messire. Ou t'as les peines. Ou t'as l'Esprit Saint. Amen. Messire n'a rien de plus, ma oui, et à des ismec, dit Dieu Saint Natek. Et comme on est traité, que plus ça m'aide à plat. Slim għalik, Marija, bi grazzi ma bija għurej mejak. Imbirka jinti fost il-nisa. Imbirka il-frot tal-juftija l-ġessu. Għaddisa, Marija, Marija, itlop għalina, it-tibbi, jissaw fissija, tal-mewtana. Gloria l-Missir, u l-Libe, u l-Spiritu Santo. Kif kien il-bidu, s-salvej, jibqa dejjem ta' dejjem. U nitolbu lilkom għaddisin tkunu magħna biex inwasslu il-verità li taħista. Ejjew mal-ewwel imorru fuq il-Vanġelu li sejri nqara nhar il-Ħadd. Ilmu li magħkom. Qari mill-Evanġelu skont sa Matteo. Gloria lilek, Mori. Dak iż-żmien. Il-11 disċipli telqu lejn il-Galerija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxtaqtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom qalilhom li l-Natal tkun seta' fis-sema u fl-art. Morru mela. Għamlu disċipli mill-ġnus kollha. U għamduhom. Flisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għal-mu meħarsu dak kollu. Jena. U għara. Jena ma kondeja. Sal-axħar. Tasmen. Il-kelma tal-mulej. Tifħiet li la Kristu. Ħafna snin ilu, mhux mejjer ta' snin. Fi żmien il-komuniżmu, fl-Albanija. Wieħed mill-għallilma qiegħed jgħallem it-tfal iż-żgħar. U qalilhom, hawn xi ħadd jaf jagħmel bħali. U dan l-għallim rott rat is-salib. Kien hemm tifel xkejken li fil-familja tiegħu kienu. Li tolbu jrottu s-salib, għal-għurja ma stajx tamela, u dan it-tifel vinti l-innoċenza kolla tiegħu għallu, jiena naf, ej li kif għalla. U dan grat s-salib, sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Sant. Amen. Kienet il-kundanna mhux biss tiegħu, imma tal-familja kollha tiegħu. Is-sinjal tal-fidi, is-sinjal tal-Trinità mqazza.
Is-sinjata s-salib. Jena xtaqt il-lum iktar mill-inoħ nitkellem fuq il-missiri li bellu l-spiritu għan semminu. Għax hija solennità kbira, is-solennità ta' trinità qaddisa. Imma nixtieq naqgħada ma l-iktar sinjali aħna meta konna żgħar għalmentu aħna fi żmienna llum forsi mhux dejjem daqshekk. Imma aħna meta konna żgħar l-ewwel sinjali konna nitgħallmu u nieħdu pjaċir u issa skoprejna xi ħaġa huwa s-sinjal tas-salib. Nitrod is-salib. U llum nixtieq qed nispjega ftit affarijiet żgħar sempliċi. Imma fl-istess jien anke nitkellem ftit fuq il-missier li bennu l-Ispiritu Sant. Unħeġġeġ għax għandna bżonn li neġu nifmu meta inti qed trott is-salib, inti qed tagħti l-iktar forma sempliċi imma qawwija tal-fidi tiegħek. Tal-fidi f'Alla l-Missier, Alla li ben u Alla l-Ispirtu. Ġeralment tuża tliet iswaba. Għax jirreferu għal tliet persuni ta' trinità qaddisa. Tuża l-moħħ. Li f'dan is-sens ifakkarna dak li huwa fuq, dak li huwa tas-sema. Tniżżel is-sinjal tas-salib niżżel idejk. Innaha ta' sidrek t'isfel. Jirrapprezenta wkoll l-art. Ma għandha f'neġa ftit fuq. L-isem tal-missier. Il-missier li qiegħed fis-smawiet. Dak li Ġesu ġie biex jurina minnu l-missier. Kemm jien għalija l-iktar ħaġa li tfakkarni fil-missier li tlaqqani miegħu hija l-parabola tal-Ibn il-Għali. Dak il-missier li jaf kemm weġġaw ibnu s-sajr, tela. Imma dejjem naħseb fuqu, dejjem lest li stenniħ, dejjem lest li jilqgħu. Dik il-ħnina kbira li meta ġie lura mar għalqu biesu. U reġa' taħ id-dinjità kollha tiegħu. Hekk jagħmel il-missier tagħna. Fil-kredu ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, għax huwa wieħed. U m'hemmx Alla t'oħra. Alla l-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dan huwa l-missier tagħna, dan huwa Alla tagħna. Dan huwa dak li jista' kollox. Kieku nindunaw min hawn int li Alla tagħna li aħna nemmnu fih jista' kollox. Kemm naf dawn iktar. Li ħalaq is-sema u l-art il-ħalliq ta' kollox u għandna responsabilità biex nużu dak kollu li ħalaq. Kienx responsabilità għandna fuq l-ambjent, fuq nanfusna, fuq il-ħajja tagħna, xi huwa hu is-sit tal-ħajja. U konflu rroddu s-salib u ninżlu fis-sem tal-Missier u tal-Ibn. Anke s-sinjal l-isfel ifisser l-inkarnazzjoni. Alla isar bniedem Ġesu Kristu li ben tal-ħaj. X'nistgħu ngħidu fuq Ġesu? Jiena ngħid x'tista' ma tistax tgħid fuq Ġesu? Dak li huwa tajjeb, dak li huwa qaddis. Imma fl-istess ħina qed nirrifletti fuq is-sinjal tas-salib. Għax hemmhekk il-marka tiegħu. Hemmhekk il-mħabba tiegħu, m'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal bibu. Għax hu ta' ħajtu għax ried. Issalla għalina. Hemmhekk miet għalina. U nitwielet il-Marija f'eġni. Bagħatha taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu salbuh miet u difnuh. Kellha fis-smawiet. Qam minn bejn il-wiet. Dan huwa Ġesu Kristu. Dan huwa dak li ġie fostna wieħed bħali u bħalek jifhimna, jgħadirna. Jaf id-nubijat, id-djufija tal-bniedem.
Yaf la yatiyahu. Yaf xifisser il-mart. Yaf. Għax mizbideħ. Ma nistax nejdlu lill-Alla, ma fejn int? Kif jista' jkun ma tifhimniex? Għax huwa fit-tieni persuna tat-Trinità Qaddisa. Wieħed bħalna. Kien fost? Għex bħalna. U mbagħad inkomplu meta aħna nruddu s-salib. Nagħmel is-sinjal. Fuq spallejja, is-simbolu tal-qawwa tal-bniedem. Għax l-Ispirtu Santu huwa dak minn jaf kemm kellimna il-ġimgħa li għaddiet dak l-Ispirtu li jagħti l-ħajja, dawk id-duni tiegħu. Kemm jgħidtra sabiħa li żejri naqraw nhar il-Ħadd fitra l-Rumani ta' San Pawli jikteb. Għax aħna m'għandniex dan l-Ispirtu tal-liġi li jassalna. Imma għandna spiritu ta' adozzjoni, dak li aħna nistgħu ndugu lil għandna nidulu Alla, missier, jiena nafdak, jiena tħobbok, jiena qedlek. Dak l-ispiritu li jgħinha fin-nuqqas ta' ilha tagħna. U għalhekk nagħmlu tgħidli ma għalfejn użaw il-lemilu mhux ix-xeluk. Għax għandu fl-iskrittura, il-lemini aktar tajba dak li qegħdin fuq il-lemini sarba dak li qegħdin fuq ix-xeluk jintinfu. Imma fl-istess inhem din il-mixja, mhix xelluk għal-min, biex inti aħna l-kull iddu nagħmlu din il-mixja, ħalli nimxu iktar warajh. It-Trinità Qaddisa, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu. Tafu li jina wintjon, mandina, fil-lisem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Sant. Dak lisem tal-Missier ħaġa waħda. Kemm nixtieq. U l-lum qed neġa' nħeġġeġ li waqt li qed nitkellmu anke fuq it-Trinità Qaddisa. Kemm għandna bżonn nerġgħu niddaħlu anke is-sinjal tas-salib. X'tagħmilet l-ewwel ħaġa li tqum trott is-salib. Tafu xi grazzi għadu s-saċerdot. Jaħfer id-nubiet, jiena naqfil l-nubietek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu din il-qawwa, din is-seta, din il-barka, din il-qdusija li Ġesù tagħna biex aħna nkunplu inwaslu Trinità Qaddisa fosta. Xi tħoss waqt li inti trott is-salib? Qagħdet troddu s-salib? Din hija l-mistoqsija, hija mistoqsija sempliċi ħafna llum li qed nagħmel. Imma kemm huna nifhmu xi tfisser meta inti qed trott is-salib u nixtieq lillum quddiem anke forsi dak li jkun xi kultant. Trott is-salib sewwa. Tiddejjax toddu kif xiera l-ewwel semmejt tuża t-tliet iswaba ma hekk tuża ħames iswaba kif ħafna minna jużaw. Ftakar hemm min jgħid li dawk il-ħames iswaba qed jirrepreżentaw il-ħames pjagi ta' Ġesù. Dak li miet għalina fuq is-salib. X'i tħoss? Meta inti trott is-salib, tħossa dik il-barka, tħossa dik il-dusija. Intom ġenituri, għadkom dbirku li t-tfal tagħkom, għadkom dbirku intom l-għanniet li ċkejtnin tagħkom. U jiena nbirkek mela le, nbirkukom. Is-sinjal tas-salib, tant li għandna bżonn nerġgħu nossu. Li nirfidi li jittrażmetta li qed turija. L-iktar affarijiet sempliċi. Ġest. Imma huwa ġest. Daqshekk qawwi. Li titlob. Bdejt is-suq. Bdejt tiekol. Spiċċajt il-ġurnata.
Deja la situazzjoni b'saw diffiċli. Qed rot. Qed tiftakar. Qed tingħaqad. Mal-Missier. Mal-Iben. U mal-Ispiritu Sant. Qabel ma nibda nieħu telefonati nixtieq li jekk jista' jkun telefonati li nirċievu jkunu osra, tajjeb li nagħtu ftit ċans il-ġodda kemm napprezzaw dun dwan tant japprezzaw meta jkollna telefonati miss ġodda li qegħdin ikellmuna, tinsef li meta intom tkunu qegħdin anke tkellmuna baxxi kemm jista' jkun is-set ta' television, toqgħodx tħares lejn television imma jista' sejri tikkomunika magħna fuq il-telefon jew il-mobile u tkellimna fuq il-telefon. Illum fil-fatt indunajtu li ma domx nitkellem ma minn ftit ħsibijiet żgħar biex neħtor mal-ewwel anke fis-suġġett għax illum nixtieq li nintefgħu iktar fit-talb. Illum nixtieq li minflok nofsija sejri nagħmlu siegħa sħiħa nitolbu. Għal dawk li qegħdin viġin tagħna jafu li din il-ġimgħa hija ġimgħa speċjali ħafna fejn aħna hemm tliet ijiem partikolari l-erba' il-ġimgħa illum u għadha s-sibt inkunu qegħdin nagħmlu dik is-sija adorazzjoni sawm u anke it-talb u anke penitenza. Imma nixtieq mal-ewwel nagħmel mistoqsija lilek Marija. Tajjeb, fuq l-aħħar darba ma rajnix għalek għan nibdew miegħek, jiġifieri qed nirqgħu fosna, forsi jkollok ċans tirrakkontanna x'ġara li kiżat, imma inti xi tħoss Marija waqt li inti trott is-sinjal tas-sarib. Għandna din l-opportunità li nistgħu inrottu s-sinjal tas-sarib. Dejt bija ħsab netti, imma ħanajtlek. Jiena ħanamillek il-mistoqsija għal moda bil-kontra. X'ħassejt jiena meta ma stajtx inrott is-sarib. Ok. Għaliex? Għaliex 13-il ġurnata ilu weġajt sew idi, ksirta sew. U ma stajtx inrott is-sarib. Kienet l-akbar niket ta' dak l-avveniment. Jiġifieri jiena meta għandu ngħid għalli għandek maltip il-ksur u minn kollox, għalli dak il-ħinet għaxxata. Issa, ma nistax nagħmel xogħol tad-dar, ma nistax nagħmel xahri, ma nistax nagħmel hekk, ma nistax nagħmel hekk u bdejt il-issa. Imma x'ħin intbaħt ġejt fiha b'silsija, imma nistax irrot is-sarib hemmhekk ma sajtx inniżilha. Għax nagħmel nagħmel il-maġġan rott is-sarib biex eluk, imma irrid jintrab mis-bidemin. U dik li kultant kemm kont nikta għadha sejk. Mhux għax weġġajt ħalli dik is-sar m'hemmx tagħmel, weġġajt rid fih. Imma il-fatt li ma stajtx irrot is-sarib, wara Ġesu għedtu għadtu wara Ġesu. Għal kif tagħmel? Fien imqar il-movement li nkun nista' nqas inċala jien irrot is-sarib. Għadtu jew dak l-aħħar rottu kull sija. Għadtu għax biex niftakar dik u b'dan qed tagħmel miegħi. Għax jiena kull meta issa ngħidlek x'inhu ħasbet irrott is-sarib, għax jiena kull meta rrott is-sarib, kull meta mhux nagħmel xi ħaġa ppreżenta l-Missier tal-Bentajs. Jisni qiegħda nħossni qed niġbed miegħi nittallab lit-Trinità Qaddisa biex takkumpanjani dak li nkun sejra nagħmel. U ma ħassejtni mingħajr ma nista' rrott is-sarib, ħassejtni waħdi. Issa mbagħad tgħidilna wkoll għax qed nindunaw li la għandek il-ġibs, la għandek xejn mbagħad tgħidilna dak xejn x'ġara eżattament. Aħna konna miegħek, jiġifieri jiena u Pawlu konna miegħek, meta raw fit-tobba, jiġifieri uridu joħdu kant speċjalista biex mal-ewwel jibda dak mhux biss jagħmellek il-ġibs imma jagħmellek l-operazzjoni u alla jmellek sema għax tista' torbu s-salin, tista' mhux ħażin. Imma dik nitkellmu dak xejn iktar sar. Għalli għandu ftit telefonati. Kelluna tkellmu tgħidulna mala li llum nistejdilu mhux qed nagħmlukom mistoqsija diffiċli. Ma mi qegħdin nitkellmu. Mhux tiġu ġurnata għaletta.
Ejden. Ejem, da unet sinjata Sarif u sinjata Nezrani. Proset. Ejem, kun Nezrani, jak majot e Sarif, mushka që urriju Nezrani. Jida Gjareja, rok se poslan me kolli, dhe të krot e Sarif, shimpom, abel të rohet, pilka të sarve një jam. Dhe me shimp jash, a kera të mojnë të frisja, rok të Sarif. A hafna, jes kull rok të Sarif, a shimp të mojnë të frisja, o shimp nuk ishë në rabat. Ma jakush agresov, dhe me njës kri, jes al lejle, o dhe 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 E ti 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 Ina protet, misal kës potrejena. Dalë. Khalejle, proset, o atë në zërë që me ndërë, e atë në mësma fërë rasu. Me ringrazia. Ok. Grazi, konë mbire. Në stonë në dhëma telefonatë ora. Që më dhëna, në shti e ke lumë se i dhënarë o da që i këmini një për flashtë, ma ke lumëna, që më dhëna, ta jef? Më mi edhe në të kelmu. Më të kodë. Ejde, në gjesë mund. E sali, hatë në kodë më të në rëjamlu, hatë në rëjamlu, të të kërë gama, hatë në rëjamlu, o nëngarë pasë një të asë i që në bëjë së më të e hasë, të të nëmë e të të asë i, në në pa, dhe e të në asë i që e më të të hasë, në kodë të në të spëqim një majtë dhe të të në kodë të dhe, a dhe të në rëmë, më të më të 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 Qesmon, kani hukumment, kani hukumment minn għandek, baħsmana, inti tkellim fuqna s-saċerdot, s-saċerdoti, xibarka għanna. Li nistgħu nbirkom f'isem it-Trinità qaddisa. U xi kultant m'aħniex konxi biżejjed ta' din il-qawwa, ta' din il-barka, ta' din il-protezzjoni. Tajjeb, kemm għandna bżonn qed ngħid anke għalija naħsfu kull opportunità meta xi ħadd jersaq lejna u nerġgħu ngħinulu dik il-barka. Jiena nbierkek f'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. X'qawwa. Imbagħad il-qudiem anke naqsam ftit xi esperjenzi anke tiegħi wkoll. Mommi qegħdin nitkellmu? Issa prepara inti wkoll hekk Pawlox. Mela, kellem. Yes? Proset ka proja. Ideje për që ma tjen. Grazi. E shtali për rotuje, na shtali. Kellem, kellem. Ma, dhe e shtali për rotuje, na shtali, zli gjithu. E mbire të më avar të kristu. Proset. Ash mor patat ma patër ma gjerë gjerë lando. Proset, proset. U rot për shtali për, kur të rodu, adel manor vërë. U tozu s-sali, bintu kolto s-sali. U tozu s-sali, bintu kolto s-sali. Nbasta trotti s-sali b-fidi. Tajem. Tħolt, paċi gnira. Proset ta' program. Proset. Grazie, ħafna. Dala, din persuna għatidin anke il-paċi li tħoss. Meta inti trot s-sali. Tajem, Paolo, inti. Xie tħoss meta? Xie zbalġas montadu kifqal. Ftita li ktar għandu rotti s-sali. Ma lejn meta kont għandu naħde, jien fil-għodu kien ingosti għaj, kellem biex jazajra, sal-uffiċċju. Kont rotti s-sali, barra triq, ovvjament, ġifieri ġienu jienu miexi, ngħid xi ġiex tal-bizzar, u reġgħu rotti s-sali qabel nidħol l-uffiċċju. Tħadd l-uffiċċju darba minnhom u kien hemm wieħed nisħabi qal li tista' tgħid li inti x'laqtek dal-għodu. Għalbidu ma fimtux jiena, b'tentu ngħid li qed jagħduni biżmien. Kret jaraw mil-mittiqa tal-uffiċju, xaħbi għazza, għaxħajt n-rott s-salib, għalke mġiet xaħġa stramba, dawet jgħet jiddiħku bija, għax raw n-rott s-salib. Ekku, prosit, il-sinjal ta' salib, li daħħalna ma' l-ewel di relazzjoni tal-missir li ben u l-ispirt. Mami, għedin nitkelmu. Hello. Yes? Charles Bronson. Ejdenna, ejdenna. Mr. De Giorgio. Mr.
de Giorgio, no? Ehi, de Giorgio ci ha sposato in comune. Mi ha trovato salito. Ah, nel salito non so, solo tu, mi ha uno, mi ha notato, mi ha notato guarda, il salito non so, il gencolo non so, nel salito. O il mulei, lo Spirito Santo con il Giofino, ma non c'è dubbio. Allora, il malattiai, trovato salito, altro andiamo a mappare lei, o a tarac. Alla di grazie mantella, alia. A tal idea, o iena, a tu molei, la hada bal male malaitis, o l'umbraita. A tal tal che mi stiamo. E in tedeo to ta bat mi fina, e mai ha già sapere halish, halit kelmu fuq il-sacerdot. Il-sacerdot et ti rappresenta muxlilu, et ti rappresenta Gesù Cristo. Tajjeb? Un nisrani, bal Maria u Paolo bħalek, tajjeb, et ukoll qed nirrappreżentaw lil Ġesu. U kemm dak is-sinjal tas-salib huwa x-xhieda konkreta ħajja li tfakkarna. Fil-fidi tagħna, in-nies għandna bżonn ma niddejqux ma nisħux nuru li aħna nemmnu fil-Missier l-Iber u l-Ispirtu Sant. Jiena ma niddejjaqx. Jiena filgħodu meta ma naser il-Faġir. Proset. Aba ma jitkun ħdieħ irid tis-salib. Una domis pa, l'Espirito Santo è in uni, alle quale siamo voci il gito. Grazie. Ol pa, dieie miene il molei. Grazie. Dieie miene sibu miei. Ecco, all'inna wedna, all'inna wedna. Ne ringraziamo, Toni. Ta salina alia. Io mi sto, ta mister De Giorgio. Mister De Giorgio, con un birek. Ta salina Maria. Bel avkolla, con un birek. Bye. Bye, bye. Mela, telefonata oħra, ċemplunna, etna għdu pjaċir, etni provaw namlu telefonati osra, għalli dak li kun jista ċemplunna, u ċemplu ħafna ġodda, kista jkun ġodda. Tajjeb, ma mi għedin nitkelmu? Għanibdaru dik ma l-fader re, jaxi minn iġdi. Għadirijat, Pier. Ejdenna, Pier, ejdenna. Fader, il-salib, il-salib, u għatalba fiħin nifsu. Ekko. Jista jkollok miljon persuna, jitolbu talba personali. Imma l-moment li jroddu s-salib, kun talba wahda. Wahda. Ekko. Kif appena persuna, mil-bot, taraħ jilma, jgħamel il-sinjal tas-salib, jihu l-identità tijaw fi Kristu. Kanħalli l-ħin għal-ħatiħor. Grazie ħafna, grazie ħafna, Pier, grazie ħafna. Et natu din ix-xhieda, u għandna bżonn tuha din ix-xhieda. Tistħux tagħtu din ix-xhieda. Tajjeb tistħux. Mami qegħdin nitkellmu. Ċemplunna. Mami qegħdin nitkellmu? Hello? Yes? Ma' Rose Farrugia. Ejdinna, Rose. Skużi? Ejdinna, ejdinna, tkellem. Jiena fader. Hello? Baxxi s-set tat-televixin u kellimna fuq it-telefon. Sorry, ħabbaxxi t-televixin. Ejwa, baxxi t-televixin. Jiena fader. Ġili nistenbaħ. Baxxejtu. U kellimna fuq it-telefon, fuq il-mob, eħe? Aw, jien fil-ħodu nistenbaxxi nistenbaħ. Naħsbu li sebaħ u l-ott is-salib. U ngħid tliet Eva Marijiet. Non hai creduto Mariet il Madonna una stepo e tfal nai blu Madonna nai della ti om giornata taiba o hai som le min col disgrazie proset oh wow er sale il roddo mi nai creduto Mariet abelin o un bat in do nel giarroddo fitminia all'angelus nai in bat nel giarroddo flofsinar un bat qabel norqod u ngħidu mal-użarju, un bat qabel norqod għandi flix kumblin mambirek. Nagħmel salib fuq moħħi, ngħidlu Ġesu, tieni dallej tajjeb għax jien ngħix waħdi għandi raġel mejjed. Proset, proset. U mmur nagħmel lil mambirek qabel norqod ma' moħħi. U mbagħad naqbad u naħmel idejja ma' li tratta r-raġel. All right. Najdlu ruħ żewġi. Najdlu jinsa norqod. Ħuħsi bijinti. Najdlu ħuħsi bijinti ma' Ġesu, Marija u Giuseppi. All right.
Għasku jom najdom dik it-talba najdja Sumarija u Giuseppe solbu għalina. Waqt li għanisem kumpli smana, sinjura, veru apprezzajna anke l-ħsieb tiegħek. Għada tos il-żewġa. U jiena ħa nagħmel kumment. U żewġek u martek li toqdu fl-istess sodda u fl-istess kamra għadek tożha. Din hija l-fidi tagħna, għax aħna wkoll dik il-fidi dak is-sinjal tas-salib tajjeb tinsewx. Li aħna kont ħanejdilkom intom għax jiena ma żewġ imma min jaf kemm il-darba jiena kont qiegħed imbierek iżwiċiet. Tajjeb. U wieħed idaħħal dak il-ċurkett fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Tajjeb. Dak iċ-ċurkett, dak is-sinjal, qed tindunaw kemm hija r-realtà tal-fidi tagħna maquda ħaġa waħda dejjem kontinwajt mat-Trinità qaddisa. X'hemm tlulna? Mami qegħdin nitkellmu. Hello, Father. Yes, sejdilna Grace. Is-salib, Father, għalija hu it-triq biex jiftaħlek il-ċansa tal-talb l-oħra. Għax għandek il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu u Trinità. Jatuk il-qawwa biex inti tkun tista' tinfetaħ iż-żieda għat-talb. Jiena tgħallimt ir-rott is-salib sewwa Father meta kont l-urt. Għax konna tħallna naraw l-istorja insomma ta' Bernardet. U beda jurina kif għandek trott is-salib mhux hija qed ittajjar id-dubbien. Roset. Tmiss moħħok sewwa. Eżatt. Mbagħad għal fuq. L-istonku tijek ek, u tmiss pallejk sewa. Umba t-spicċa blammen id-dejk ma xulxin. Għax tkun ta' fizjeċ inti tajt. Mux t-għemmin s-sidu d-ger fiċa jisek meċċejn, u ma joċċejn. U minn dakina dan għalli għetnajt ilu ta' Imma mbagħad ħadd it-talima u nħossu jgħajna ħafna s-salib jiena. Ħan saqsik xi ħaġa, Grace. Saqsilni. In-nefutijiet it-tfal. Dijat ma ġembi t-tfal. Frase, jafu, irroduħ is-salib, etnal-muħom. Jafija. Proset. Infatti ġenni għax kont edha maħħom, għalli jisi sananna ċempillu. Alright. U x'jismu z-żajru li għandek miegħek? Li l-kbir mhux qiegħed fdejja, qiegħed fuq. Ieħoran Benjamin. Benjamin kemm sabiħ, Benjamin, tajjeb, u l-mulej berikhom daw in-neputijiet fl-isem tal-Missier. Għadu kif għamil tal-Iben, tal-Ispirtu. Għadu kif għamil ma tħoċċok li t-tajba. Kun imbirka. Ta' grazzi ħafna tal-ċempilt, il-mulej magħkom ċemplunna. Ċemplunna nisħun roduh is-salib x'inħossu. Nafu li qed nitkellem u qed nistieden il-Missier l-Iben u l-Ispirtu ikunu ħaġa waħda miegħi. Ma mi qegħdin nitkellmu? Tkellem. Hello, Father Ray. Iva. Jiena l-ewwel darba li qed inċempil. Ċempel, qed nieħdu mtraċir. Ejdinna sinjura. Ma qas nikkonfondi kif inkellbek. M'għandekx għalfejn tinkwiet. Ejdinna. Jiena s-salib inkollu ir-roddu. Proset. U busta li għibis, għandi kuċċi fiż kbir fuq il-kamer ta' sodda, fuq il-sodda, u għandi il-salib miħaj u nħobbu ħafna kuċċi fiż. Waset. U anka tfal għandhom il-salib, kienu xtra wieħed, kull wieħed. Tajje, waset. U il-neputijiet, kultant, ta' fin tida tfal kultant, u najdilom ħatruddu il-salib insejtu. Iva nanna għad għabel ma jiklu. U badina għanajtu kol, ġesu f-muxi, ġesu f-ommi u ġesu f-qalbi. Eżat t-dik għan nejdu għawqt ikun ħajqara il-Vangelu. Ektu. U kif jajdu għu, u bad għandi pero, fadda ma nafħali, xtant jina edajek nħob ħafna f-farid ta' ġesu. U għanka l-Madonna, għalix tiġini, dik naqra biża. Tiġini naqra biża billej specialment. Spjega li daqxej, jek x'tib ta' biża tħossok, jek. Kax, jo, għax,
ħadbeċi forsi nibda naħseb forsi xaddejtek, ta' fint inkun naqrab xi nervi naqra nirrispondu. Alright, alright. Dik il-biża qaddisa li inti tgħid imma naħseb illum waqgħid xi ftit aħjar nipprova kif sta' jkun mala mhilix veru. Dik hija qaddisa ta' toqgħod x'tinkwieta. Alla ħares ma tkun dik hija kuxjenza li tkun qed turina anke n-nuqqasijiet tagħna. Imma fl-istess ħin ngħid isma' sada nipprova nagħmel milli hija jarista ħalli hekk jista' jkun ma ninġax naqaf dik il-ħaġa. Tajjeb? Kemm ħadd eħe sinjura? Skużani, jiena bħalissa voddiri fader biex bħalissa bħalissa biex qed tagħmilhom ta' qabel. Għax jiena raġel kibbitli wkoll u ta' qabel voddiri qabel qabel meta kelli r-raġel insomma ta' finti kelli familja kbira x'in għandi sitti tfal. Alla jbierek. U nanna u buznanna. Proset. U imma. Għax tinstema li inti buznanna alla jbierek di? U dana faderek nishtiq nieqtu kull darba nara aktar ħin kollu nara kull ġimgħa. U ċemplunna, ċemplunna, tgħux tiddejja qed tara ma nigref il-ħati jiena la vorja ħbux kultant jiena nigrefna xejn nies. Nitkellem fader. Eh? Nitkellem konfondi kif nitkellem. M'għandekx tkellim tajjeb ħafna għax tkellimt bis-sempliċità u bil-qalb. Dik li dik li pjaċir Ġesù. Ta' s-sistan sa' si kukolek l-ġbu kemmel għabil madur u ta' divizzju, jina minix il-papa, jina divizzju, jirrotti salib, jinnaħata marta s-sodot u fejn kolli biex nala. Jina ta' fal-fej, biex għaxina xaħġa, biex il-mulej ġesu il-kunċifissi jindukrani. Mela li, ħagġa sabiħa kompli għamil. Biex mandi bżax. Mandek xalfej tinkwieta. Kun imbirka ħadna fjaċir ħafna nisimam. Eġa ċemplinna, il-mulej miegħek. Kun imbirka. Tajjeb. Mela li, ejden. Ma smajtek tiċċajta s-sali tigref inti. Jgħat ma rajtek tigref għan niftehmu. Nemma. Nifta taħħom id-wiefer għal-menu. Et niftakar fader il-bieraħ kont qed nara program fuq dal-istazzjon. U ċemplet sinjura u qalet, u niftakara sew il-dis-sinjura xarafta. U qalet li kienet ġiet waqt u d-disa tiegħek u daħlet it-tifla tagħha tqerra għandek u ma tgħidtix la soluzzjoni. Issa dis-sinjura rafta jiena. Jiena niftakar li t-tifla tagħha jien daħħalta biex tkellmek sakemm nafien, mhux għal qrar. Fil-fatt naħseb għamiltilha l-appuntament inti, veru? Għalhekk qed niftakar sew x'għamilt l-appuntament jien. Nixtieqek tikkummenta ma li għal fej dis-sinjura qed tgħid li ma tgħidtix la soluzzjoni inti. Mela. Et naħtaf di l-opportunità anke biex niċċara ċertu affarijiet għax in-nies ċemplunna dal-għodu għallu nisma. Ma jistax ikun li ma tikklarifikawx anke l-affarijiet. Ma ħassejt jien dak il-ħin. Li kienu qed jiddiskutu lilek minn ma kont preżenti. Eżatti. U l-ewwel punt li naħseb xtaqt nagħmel huwa kemm hijiex xiera u ġusta. Għax is-saċerdot fil-qrar ma jista' jitkellem xejn. U l-persuna tista' tmur u titkellem ma' kulħadd għalilha is-saċerdot. Issa jekk hux veru għalilha jekk is-saċerdot jew le, ħajqod jikxef is-saċerdot ħajqod jikxef id-nubiet ma jistax. Jiġifieri xi kultant għandna bżonn noqogħdu ħafna attenti li inti f'dawk il-mumenti mela inti jekk inti qed titkellem ma' saċerdot fil-qrar li f'dan il-każ ma kien hemm l-ebda qrar għalhekk jiena ma tgħidtix għas-soluzzjoni, jien kif nista' nagħtiha l-soluzzjoni jekk di ma ġiex biex tqer. Niftakar dik kienet ġiet biex anke għandha problema tad-depression. Tajjeb, fil-fatt anke fil-kumment tat-television qalet li jinqabad tad-depression, id-depression ġiet biha. Jiena provajt nindikala mill-ftit tiegħi din persuna għalhekk qed nitkellem għax mhux kunt se staqrar, kieku kunt se staqrar ma jistax nitkellem jiena. U kemm huwa kemm ibati s-saċerdot? Is-saċerdot ibati. Għaliex is-saċerdot jagħmel dak il-ġid, jitkellem. Jitfaw it-tajn kif ħassejt il-bieraħ meta qed nerġa' nisma dal-programm qed jitfaw it-tajn fuq mhux għax qed niddefendi lili għax aħna nafu x'għalilna Ġesù min jiġu għaraj għadni kemm smajna fil-Vanġelu ħantikom mitt darba iktar u persekuzzjoni. Tajjeb jiġifieri imma tajjeb li n-nies jifhmu u minn naħa l-oħra jiġifieri barra li s-saċerdot ma jistax jitkellem kemm għandna bżonn li l-persuna li tkun marret tiftaħ qalba ma' saċerdot tgħid l-affarijiet, pereżempju f'dal-każ, qed titkellem omma. Issa omma taf eżattament x'ġara f'dik il-kamra fejn tkellimna ma tafx.
Ux qaltila dik it-tifla tagħha inti taf jekk ix qedtejlek il-verità jew le bdiet issemmi xi affarijiet fuq missiera u mara jiena m'inhix ħanejt dak it-tip ta' kliem. Tajjeb, jiġifieri imma kemm għandna bżonn noqogħdu attenti u hawnhekk ħanagħmel punt żgħir ħafna. Jiġifieri mhix ħanitkellem fuq saċerdoti. Ħuti noqogħdu attenti kif nitkellmu fuq is-saċerdot. Meta inti taqla għalajja ġifier qed ngħidu kalunja u mbagħad fuq it-televixin fuq saċerdot taf xi ħsara qed tagħmel. Jiena m'għandix l-ebda dubju x'inha dak il-ħin stess naħfrilha u m'għandi għalfejn inkwitaf xejn. Tajjeb, jekk tħossa li din persuna li ġie tkellimni u kien hemm xi mumenti fejn aħna ma ftehmniex, bil-qalb kollha tiġi aħna miftuħin nippruvaw inkellmu lil kulħadd imma jien nixtieq li nifhmu ħafna u nispiċċa bdej għall-kumment is-saċerdot. Xi grazzja u x'ferħ iħoss meta jkun qiegħed jaħfer id-nobiet. U saċerdot tajjeb u qaddis jipprova jagħmel minn kollox biex iwassal għal persuna biex ikollha indiema ċara biex inti tindem id-nobietek. Jagħmel minn kollox biex iresqek. Sfortunatament illum maħniex preparati. Maħniex preparati dejjem biex nirċivu dik il-grazzja jekk inti mod biex titkellem. Mod biex titkellem. Ħallija li saċerdot ġieli li jaħtab dik l-opportunità biex anke itik la soluzzjoni, imma inti wkoll titaraf id-dnub tiegħek issa mhix qed nitkellem fuq dal-każ, qed nitkellem fuq każ ġenerali. Fejn inti qed taraf id-dnub tiegħek jekk inti tisraq u trid tmur terġa' tisraq. Inti m'għandekx indiema, is-saċerdot ħajamel minn kollox biex jikkonvinċik biex inti ma tisraqx, imma jekk inti konvint li inti tibi l-post jitmur tisraq. Kif jista' jtik la soluzzjoni? B'hemm ċirkostanzi fejn is-saċerdot u Ġesu stess meta tagħna din l-awtorità, tajjeb, morru fid-dinja kollha, nefa' fuqhom, ħudu l-Ispiritu Santu, id-nubiet ta' dawk li taħfru jkunu maħfura, u d-nubiet ta' dawk li żommu jkunu miżmuma. Ija, is-saċerdot xi kultant għaliex mhux tiegħu ikollu wkoll f'ċertu ċirkostanzi jgħin l-individwu biex japprezza u jifhem x'qiegħed jiġri fis-sagrament tal-ara. Ma nafx Marija tixtieq. Din ma kienx tgħidu tifla mhix tifla ta' xi 12 13 years. Din mara ġifieri għax forsi hemmhekk. Eħe, mhux hekk u verament jiena jekk tħossa li jiena hija ngħidu kien hemm affarijiet li forsi ma ftehmniex għax jista' jkun li mhux bil-fors dak li jkun ikollu ċans ikun jista' jispjega. Tinsew x'is-saċerdot ikun għaddej inti taf jiġifieri minn persuna għall-oħra, minn ħaġa għall-oħra qed jipprova dak il-ftit ħin jintaqa' ma' kulħadd jagħti dik il-kelma ta' ġid. Jista' jkun il-persuna ma fimitux. Imma jiena. U jista' jkun dak li qaltlek Fadil. Ma jfissirx li inti ħatejdilha qed tgħid sew jew għandek raġun. Mhux hekk. Jekk dak li qed tgħidlek inti għandek id-dover dak il-ħin li tagħti dik it-twiddiba twissija, għandek id-dover kollu li tagħmlu. Mhux hekk aħna rridu ngħid. Kemm ma kienx u Marija, tixtieq tagħmel kummenti ieħor iktar? Propjament għax jiena kont preżenti wkoll. Propjament iġiet għax ta' qed nitolbu għall-fejqan tagħha. Eżatt. M'għandu x'qasam xejn jista'. M'għandu x'qasam ma kien hemm l-ebda qrar, ma kien hemm xejn, ġiet għal biex tixtieq li tneħħed is-sitwazzjoni ta' depression. Inti provajt fema, nista' nimmaġina jiena lavorja ma kontx preżenti hekk il-ħin, inti provajt fema minn xiex tista' tkun ġejja depression, għax jekk inti ma tkunx qed tieħu the right track. Faċilment inti taqa' fix-xewk u x-xewk tibda tniggess u inti tgħid għaliex qed inniggess u inti provajt tgħidlu dak il-bniedem jkun inti tgħidlu itla' mix-xewk u tiġi fuq it-track it-tajba. Inti dak li provajt tagħmel. U nixtieq nħudi l-opportunità lejla jiena ġeralment il-mulej ta' nidir grazzi li nkun dejjem magħkom, jiġifieri nkun ma' tim sħiħ ta' nies, ma' ċenaklu sħiħ. U nalla
ġifiri intom tafu dan il-każ mhux qed nitkellem jiena, għax intom tafu l-każ ukoll, ġifiri in-nies tkunu hemmhekk qegħdin tgħinuhom, tippreparawhom, imma tkunu tafu wkoll anke x'inhu għaddej. Imma immaġinek ikun jiena kont waħdi. Tajjeb, ara lili min ħajjiddefendi issa ċertot. Min ħajjgħid xi kienet il-verità. F'dan il-każ intom ftakartu x'kien il-każ eżattament. U tafu mal-ewwel u tafu anke x'kien ir-realtà. Tajjeb jiena qed niklarifika dan is-suġġett għax ħassejni li għandna bżonn anke. Aħna lesti li waqt ngħidilkom xi grazzja kbira jiena bħala saċerdot kull meta nagħti sagrament tal-qrar l-assoluzzjoni x'ferħ inħoss. Li niddispjaċieni dik l-qeda l-akkuża li qalet li inti hawnhekk tkun qaddis u waqt li tqer tkun persuna differenti. Le jiena naħseb ngħidilha la jiena hawnhekk qaddis u laqas hemm barra jiena bniedem. Aħna nafuk sew l-istess persuna tkun inti hawnhekk u fiqrar. Tajjeb, grazzi ħafna. Ma qegħdin nitkellmu? Ċemplunna, ċemplunna. Hello? Yes? Jien Jane. Ejdenna Jane. Jiena kombinazzjoni ġieli nkun qed nisma' xi ħaġa. Min dal-programm ġifiri. Mela le? Għax minni xibrid ma' reliġjuża ħafna, jien hekk naf nitkellem, imma toġbuni kif tmexxu l-programm u qed tifhem hekk. Dejjem tajjeb tisma' naqra xi ħaġa differenti u ġvera fuq il-reliġjon tagħna. Ekku. U jiena da dil-ħaġa fakkritni. Meta kont isni tfajlan farfra, illum minix tfajlan farfra. U Fajla matura l-lum, ejja, fajla matura. Imma konna ġifri ħabiba tiegħi li kienet tgħix fi triq tagħna wkoll. U kienet forsi teenager bħali, darba ta' żmien. Qalt li Jane qalt li nixtieq ngħidlek qalt li dejjem ħallini impressjonata il-papa tiegħek mis-siri, għax mis-siri il-papa kont ngħidlu, Alla jaħfirlu. Qalt li għax kont ninsertaħ jiena ċax-xogħol u fil-bib kien irott is-salib fis-sitta ta' filgħodu. U di minn tifla baqet impressjonata kibret u tfarfret. Ekku. U baqet tistaka qed tilha vera, qalt li qed ngħidlek Jane, qalt li veru, qalt li għax hekk kontra u ġifier bqajt tiftakar sista. Veru. U mhux għax missier imma kien raġel tajjeb ħafna. U inti, u inti troddu s-salib hekk kif tħossok. Min għandi familja. Dejjem rabbejthom hekk minix xi mara twajba għax għandi tiegħi. Meta taqbiżli tkun qabżitli. Imma ġifieri nipprova nikkontrolla dejjem nifhimni li bniedem tagħdu. Però iva rabbejthom iva li fil-għodu fil-għaxija jgħidu t-talb u anki jien personali. Ġifieri però il-ħaġa li iva jiena nemmen li salib mhux lucky charm tittuża. Tifhimni aħna għandna ħafna affarijiet tal-lucky charm. Kemm bad suġġett interessanti jew hekk nixtieqni jikkummentaw li ftit. Kemm bad suġġett interessanti għax aħna le għax aħna mimlijin b'ħafna lucky charm su affarijiet. Hawn min pereżempju jgħidlek għamillu l-qrun il dak għax jgħin pereżempju. Mela. Li jiena mhux hekk nemmen, jiena nemmen li meta inti tagħmel is-sinjal ta' salib anke fuqek innifsek, jien forsi idea tiegħi. Nemmen li dak huwa laqgħu lucky charm. Min protezzjoni kontra kulinkwa ħaġa, anki lajn. Protezzjoni, barka. Jgħidu ma nafx veru. Ekku. Iva. Għax inti qed titlob mela le, qed titlob mela le ġifieri veru. Qed titlob it-Trinità qaddisa li tkun mejja. Dażgur hija protezzjoni kontra lajn. U jekk inti iġġor is-salib fuqek. Ġieli kuna xiri kollu kuruna u ġieli le, mux dem. Tajjeb. Kont fejt kun edha. Kemmi ħagġa sabiħa, per eżempju, għanna l-Pawlu, tajjeb. Ġifiri, issa li fuqna, kemm hija ħaġa sabiħa? Ġifiri, għalija jiena naħseb li aħna bħala nsara il-sinjal tas-salib. Nużuh. Dak li kun. Nużuh. Huwa mhux biss tgħidilhom kun imbirka, għax inti tgħidilhom kun imbirka jien fisem il-mulej, mhux aħna mbirku il-mulej birek hux hekk. Ġifiri. Imma sorry. Jane, nirringrazzjaw tal-kumment, ejġa ċemplinna, naħdu pjaċir. Mux dejjem kun qed nismagħkom, qed ngħid il-verità. Ma jimpurtax, imma llum fajtna. Nixtieq tajt daqsxej arruħom mill jagħmel ix-xi limited. Mela le? Biex titlorbu naqra. X'isimha ommok? Ommi Madalena. Madalena, all right. Grazzi. Nitolbu għalik, tajjeb, u għak għanna d-dikument waqt li. Arruħommi. Ej, bel-għad kolla. Grazzi. Tajjeb. Jiena kont ngħidilkom xi kultant
xikultant. Niprofa fil-ħodu meta nista' nmur nagħmel daqsxejn mixja żgħira ġejment jarawni bil-kuruna, ma tantx ħanejlek. Ġieli nara n-nies jikkummentaw jgħidu dana kif bil-kuruna għaddej fiż-żrieq. Tajjeb, unkun qed nitlob fir-Rużarju ovvjament rott is-salib qabel, però laqtitni ħafna dan l-aħħar ġieza żuħ fuqi. U għan li għaxina dajem ikolli daċxie s-salib, għallu borja inko għet nimxin nkun daċxie biex xorz u għek, tajjeb, un bat il-lum biz disħana ġifiri. U ġifu għalli, are you a priest? U blejna nitkelmu. Kenna ħagġa sabiħa jek, ma niddej u x nistħu dak li għahna nemnu fiħ. Tajjeb, grazzi ħafna. Mami, għeddi nitkelmu? Kik xorz buka, jen nixi s-salib ġifiri. Niprofu roddu dija ma kikolli n-nepoetijiet id-dat. Avvenir u nejdi l-numru s-salib, l-importanti li u jek jamlu tajjeb kol s-salib, mux biso kħetċa xidu bjena. S-salib, fadir, jixellu gi. Uġġiri minna marri, tazu għat l-uġġi, ikun sarruddu biex xellu gi. Bideja xellu gija. Dak jott s-salib jom għalluċ. Fimni jina minni xħan uħot nitħol nejlek jotti, ma imma ħagġa sabiħa li jinti troddu bil-lemin, tibżax. Inti forsi għax drajta mill-affarijiet kollox biex xelluk, imma il-forma hija fuq il-lemin. Il-lemin. Tajjeb, ġifieri. Allura jekk immaġina jekk ikun hemm saċerdot xelluk ħajoqgħod iberek biex xelluk, ma naħsibx. Tmur kontra. Waqt il-konsagrazzjoni, nostja biex xelluk jollieta. Waqt il-konsagrazzjoni, kun hemm wieħed xellugi, assist xellugi. Ħanejlek, issa dik għamin ix-xan qed nidħol fiha kif għandek suppost tolleha ifhimni. Biż-żewġ idejn, imma ejja ma nagħtlux ħafna fiha. Marija x'taqgħid tabdi kumment. L-istess kont sa nikkummenta jiena, kemm il-ħossin weġġa. Meta nara saċerdot jew jikkonsagra biex xelluk, għall-anqas biż-żewġ idejn biex neħħi dik il. Imma mbagħad meta jqarben biex xelluk. Kemm inħossha xi ħaġa. Il-lemin. Anka l-fatt. Għax huwa qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għax il-lemin hija s-simbolu kif qed tilkom hija bl-Ingliż ngħidu ir-right. Barra minn hekk jiena naraw. Għax it's right. Barra minn hekk jiena naraw veru kera meta minn. Mhix kwistjoni tkun xellugi, ġifier isma' ftit. Għax inti jekk tkun xellugi taqta' bl-imqas ħat-tweġġa, ħat-għamel ħsar. Imma di xi ħaġa li billi tibdel minn ikun. Billi tibdel minn ikun. Ma tidra. Tajjeb, di mhux qed iddaħħal xi skorfina u qed tagħmel xi qed tpinġi, ġifier qed trott is-salib verament b'ċertu sempliċità. Però nirringrazzjaw tal-kumment tiegħek. Grazzi ħafna. Qed nindunaw li l-ħin għaddej ftit mhux ħażin. Ċemplunna, il-kummenti tagħkom. Xi tħoss, jiena il-mistoqsija hija xi tħoss waqt li inti meta trott is-salib. Ejdunna. Ma qegħdin nitkellmu. Hello, jiena Vivien ma kazzabbux. Ejdinna Vivien. Ħanejlek jiena llum għaddew lis-salib l-ewwel daqs mhux l-ewwel darba, illum qed niċċelebra 72 tiegħi meta sirt meta għamduni. Proċess, proċess, meta inti propju. Għaxdejt najtajt għamlu festa d-dar dak iż-żmien. U diċi. Għata li kurzita, inti kif sirtaf fit-tixt meta tammit eżatt? Ejva, d-dru, mela, għandi bil-miktub. Proċess. U għaliki ġurnata speċjali il-mamma. Ejva, ħafna, hi, offrejt il-qoddiesa u indin il-grazzja l-alla minn dal-ħodu. Proċess, proċess. Għax huwa l-momenti fejn inti sirt. Kif inti qed is-sinjal tas-salib tibda nisuf il-mamudija u eċetera, eċetera. Allura x'taqt nixerja. Ħassejt li inti għandek propju l-mulejbatek biex inti tkellimna fuq din ir-realtà tal-mamudija. U ħanieħu l-opportunità minnek kunu għafu meta hi l-ġurnata tal-mamudija. Iċċelebrawha. Proud li naf. Proset. U inti proud li inti nisranija u Katolika. Ħafna, proset. Dingu, ok. Proset. Kumment żgħir, hekk tħoss xi ħaġa meta trott is-salib inti? Jiena is-salib irroddu ħafna drabi. Anke f'nofs tal-lejl. U nagħlmu li żgħar kif irroddu sew. Proset. Għax ma nistax għalija dik li kollox fuq sider biss. Tajjeb, tajjeb. Ngħidilhom dak ix-xjuħ ma jġebdux idejhom sal-ispalla. Eżatt. U naħseb inti ma tiddejjaqx quddiem kulħadd trott is-salib, veru? Lanqas xejn. Proset. Kuntenta.
kemm għandna bżonn inkolna ikolna dil-fidi tiegħek, Sinjura. Ma nibżawx, ma nistgħux. Nixfir, dejjem nitlob għall-iktar fidi. Gaj, kun imbirka, grazzi ħafna. Kun imbirka, kun imbirka. Tajjeb. Ċemplunna, kemm qed napprezza, ċemplunna u għejduna, għejduna. Ek, fuq dan is-suġġett li llum ħadna ma qadniex nitkellmu fuq xi ħaġa teoloġika, ħadna xi ħaġa sempliċi ħafna, ma fl-istess ħin hija it-trinità konkreta fil-ħajja tagħna. Ma mi qegħdin nitkellmu. Allo, mi għajt titkellem? Jiva miegħek. Fatet il-ħida, l-net ringrazzja lili. Baxxi s-set ta' television, baxxi s-set ta' television, baxxih. U kellimna fuq it-telefon. Qed tismani? Eħe, tajje fissa. Fadet għalida, biex nirrazza li l-ek u l-Pawlu, li klarifikajtu l-bicċa xolta l-biraħ. Yes. Għax kiku taf, l-ele kollu kollu malu, kiku taf kem inkwetajna ruħna, bija dik il-bicċa xol, pero jim fl-istess ħejn, meta s-sirna fil-intima ta' xa' soluzzjoni, poġġejtek fil-klassi ta' Padre Pio. Għax anki dak, skont l-istorja, ġili matiġ. Imma dak kien jara, jimma nara xej, imma somma, kajje, dak jgħidu, infim, dak kien jara biex jgħaten, jgħi li jgħidu li nara xie xjaten, kelli, kelli, ma nafx, jgħina ma nafx minn fej għala għadi, imma somma, kajje. Salib, salib, aħna rotu, għabel ma nibdew niklu. Proset. Jiena per li t-taċ xie wahda diventus minn si jidib dan roddu qabel ma nizel it-taraċ, għodri si kwit roddu l-salib. Taj, taj, taj. Minn xie għedni sebaq, pero taf. Taj, t-nej lek taj, proset u. Għanna, għegħat s-salib, jiena għandi kurċi fis tal-linjam ta' 700. Minn dak il-kurċi fis tal-artali kun ta' 7 tal-gandlini biex niftehmu. Nifeħe, nafki. Jiena t-preċis ta' għal-ħagġa mdendla kif tiftaħi b'ta' barra. Tajjeb. Dan akkwistajtu. Xi 40 sena ilu, mort nixti lafet għandik minn għabdix. U mort għan twet jek niftakar, so kħedu l-romflu jor rofla. U konċtrajt xi gradenzi u snieda. U kellu ta' salib. Għatlu dan. Għalli dan sabaliri. U jien għatlu. Ed marelli għal sabaliri tbiħaw il-Kristu. U da' madonna għanin għajni għentlu d-muħ. Bċeju tkun imbirek. Mdendel, u l-axħar ħagġa għal ma nitla norqot, nħares leħ u l-grofla, għalla jaffirlu, najdu tlet regja materni kull-jum. Kemmi ħagġa għaw, mela ħanejlek, tajulek bċej, imma etħalsu tajjeb inta. Imma etħalsu tajjeb, mu kun imbirek, kena bżol kolħat jamel bħalek. Grazie ħafna. Kun imbirkin. Tajjeb, dawn waħda mill-kummenti anke qed niltob badninna l-messaġġi biex anke niklarifika ċertu affarijiet. L-ewwel nett anke fuq saċerdot wieħed joqgħod attent anke kif jitkellem. Tajjeb. Mumi qegħdin nitkellmu? Il-Fader Marija jiena. Ejdinna Marija. Jiena meta rok tistaħlej. Naħseb li għandek it-television tidbaxxi s-set tat-television, Sinjura. Jiena anki qiegħda fil-kamra l-oħra. Għandar ġembastillu. Orraj, tejdinna. Ma għet jistema. Għet jistema xorta. Skużanina. Għan jistennew. Għadġe xejer ma tmux taqa. Tajjeb u imxi bil-mod. Ta? Għan jistennew. Issa orraj, issa sal-itu għara. Issa sal-itu. Kellimna Sinjura. Ejdinna xismek. Jena jifimni Marija. E ta' fal-fej, għandek veru sem sabiħ, veru? Marija, u muxek, lisbaħ jisem. Marija jtuli. Lisbaħ. Tal-Madonna, jasru. Ejdinna, ejdinna. Jena ma tarot t-salib, naj. Fisem tal-mistil ħalaqni. Tal-iben li salvani, tal-spirtu santu li jumminani. U memmen f'dakollu niku qed ngħidlu. Qed tifhimni? Inti qed iżżid xi ħaġa, ma jimpurtax tista' żżid. Tajjeb għalkemm ifhimni l-isem tal-missier u tal-iben u tal-Ispiritu Santu, ma inti qed tiftakar ukoll anke minnu l-missier, minnu l-iben u mill-Ispiritu Santu x'qed jagħmel miegħek. Tal-iben salvani, tal-Ispiritu Santu li jilluminani. Tajjeb, tajjeb. Mbagħad interessanti għax aħna ma kkummentajx fuqhom ma qed inħalli għall-aħħar. Amen. Ġifieri nemmen, dik l-ammen ngħidua, għax importanti jiena nemmen. Tajjeb. Nirringrazzjawk Sinjur, l-ewwel darba li ċempilt inti. Ja. Dejjem nisimgħu, qatt ma naħdem. U ċempilt illum, mhux qed jiddisma kien.
Eja. Grazie, enġa ċemplinna, ta? Nħadu pjaċi. Grazie, kun unverti, kun unverti. Tajjeb. Kem naprezzaw anke da, eti ċemplunna ħafna anzjani anke weħedhom. Kem jozzu, u għandhom bżon ħafna fidi, daw, għandhom bżon li ħedġuhom. U għalhekk anke llum għażil dan is-suġġett sempliċi ħafna, għax anke s-sinjal tas-salib kemm jtik qawwa. Kemm għandna bżonn il-qawwa konkreta ta' Trinità Qaddisa. Momi qegħdin nitkellmu. Jiena Virgil Buġejja, nixtieq li nirrispondi għal dik il-mistoqsija Fader. Mela li? Għollek nsellemlek u nsellem il-persuna li għandek miegħek ukoll. Tajjeb. Jiena nħoss li meta trott is-salib, l-ewwel nagħt qed tikkonferma kull darba l-fidi tiegħek illi qed temmen illi hemm Alla fi tliet persuni. Alla l-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. It-tieni huwa li tkun qed tikkonferma l-imħabba kbira tal-Missier Etern illi offra lill-Ibn il-waħdini tiegħu biex isalvana għadda minn dik il-passjoni kollha. Il-doluri kienet mhux biss tal-Madonna, kienet tal-Missier Etern. Flimkien ma' Ġesù ibnu u l-Ispirtu Santu l-aqwa l-aqda li hemm bejniethom u dan nikkonferma kull darba li tkun qed trott is-salib. Proset. Dak li nħoss meta l-ħorta s-salib jiena fadha. Ħan nieħu kumment b'qasmani ħan nieħu kumment u meta ma nrudduhx qed tindunaw kif il-fidi tibda titarqilna. Meta jiena ma mhux il-Knisja, meta jiena poġġejt is-salib, jiġifieri ma bqajtx nruħat is-salib, il-fidi tiegħi bdiet tiddajjef. U għalhekk imbagħad nispiċċaw immorru l-baħar. Kemm għandna bżonn dawn il-ġesti, dawn ir-riti, dan is-sagramentali biex ngħidu hekk għax is-saċerdot min jaf kemm jużah. Tajjeb, ibirek u jbirek l-ilma qasħalna fiha di, xi darba nitkellmu ħafna, tajjeb, kemm għandna bżonnhom dawn l-affarijiet. Grazzi ħafna, Sinjur il-mulej birkek. Mami qegħdin nitkellmu. Jes. Birda Bowġa. Ejdinna. Jiena dħadha naħu peġiet nar Marija raġġaġ fuq television, uwe. Eħe. U jiena meta kun id-dar nkun mal-familja u fil-ħodu u fil-ħaxija u l-ordu l-ħodu s-salib, hekk tħoss dik laqda. Tħoss laqda mija kemm. U dil-ġimgħa kellimu l-istar għaddej diġani ħafna l-tuq. U għamlet kif attenti, għaddej nitlob il-mulej bil-qalb u l-ġib kollu taraqli u batuni lej id-dar rġajt. Ġifieri. Nirringrazzjawk ħafna u għawek ħan jaħdu punt minn dak li qed tgħidilna Marija x'ġara għalek inti. Għidinna daqxej. Kif? Tajjeb naħseb jiena Pawlu talab għalik, għax dana qed jaħsel il ħwejjeġ, irid joqgħod isajjar. Naħseb Pawlu li naħseb. Ħadd irruħ, ġbi wara jumej, għidinna daqxej, ġara eżatt. Jien dak li jagħmel miegħi Ġesù nixtieq u nieħu gost infaħru nagħtih glorja tal-li li għamilli għax jiena waqgħajt. 13 ġurnata ilu u kien is-sibt, ġifieri s-sibt, għadha nagħlaq 14 days. Waqgħajt u ġejt fuq idi hekk u ksirta minn erba' postijiet il-pols. Imbagħad erġajt ħadd waqa' complaint nieżla u ksirt tliet postijiet il-minkeb. Plus li l-għadma twila baqgħet dieħla tikkrexxija ġolada ta' hawnhekk u għalhekk propjument inkisru tlieta. Issa, x'inħadu ħadu l-X-ray qalu li x'għandi. Ħan naqaf tita u tista' tgħidilhom waqt li qed tieħu l-X-ray x'qed jiġri inti qed fuq titlob bil-mobile. Aħna qegħdin isfel bil-mobile tajjeb nitolbu bil-qalb u bir-rużarju ma nistħu mill-ħadd u jiġu n-nies u jgħidu daw x'inhu ma jagħmlu. Veru għamilna xi sija nitolbu. Kemm għadu tistennewni. Iva. Le, kien hemm ħafna. Tal verament ma tiddejqax titlob. Għax meta titlob verament dik il-fidi, aħna mhux qed ngħidu li aħna xi speċjalità, imma meta titlob inti il-Ġesù turih dit-talb tajjeb, imbagħad Ġesù kompli. Kien hemm ħafna talb minn kull imkien. Minn kull imkien. Kull minn kien jaf x'ġara talba ħafna għalija. Għax jiena nitlob għalihom, allura mbagħad is-sallum itolbu għalija darba. U x'inħadu l-X-ray tobba tħawdu,
għax qalu li għandek wis, għallu ma nistax nagħmlu lek il-ġips, għallu għax li għandek għallu li hawnhekk fil-minkeb trid issir operazzjoni biex tinġibed l-għadma l barra mbagħad isir lek ġips minn hawn isfel minn subajk sa nofs id-drieħ. Dak il-ħin għatilhom la ġips, insew il-ġips, għattilom le, għattilom le, għallu ma t-istax għallu bil-fors għallu t-tmur l-isptar, għallu xur t-istir l-ek l-operazzjoni l-ewel. U jena, meta smajti kelma ġips, stajt nifem xie t-fisser, xur xin diġa kont muġuwa ma stajx nu għalli jidi, u diġa kont naħseb firra d-ta' salib, għattista bil-ġips iktar u iktar ħaj orbtuni għal xie t-min ġimaħat, ma nistax nċaqla jidi u zgur namet t-min ġimaħat, minza met t-min ġimaħat, jew s ma roċċi salib, nsija. Mbabbatuni għal biex jarn il-serġin, fejna dak iħin id-deċidejt l-serġin tijaj u għazesu. Għetlu, ġesu, kollox fidejk. Inti għallu l-tobba għallu li minn tista tkun tista ċaqlaqa, minn mandek ċans li tfilek weħeda. Tom, insomma, jiena, għalli l-om għattilom dak iħin għattilom għorajt għorajt samur l-isplanant il-serġin. U minn emma l-emma wasalt għatta l-isplan. Ġesu fidejk. U daqsek. Tasek. Ġesu, jiena. Għamil t-jumaj muġuwa, un-bat minn għamil uddim. Il-recovery kienet bis-saħħa. Il-proċess. U kienem tabib ħabib tagħna li kienet isegwik kull-jum. Baqa' impressjonat, veru. Baqa' impressjonat dat-tabib. U għalhekk il-programm tagħna jismu Ġesu jiena nafda fik, għax meta tafda fih bis-serjetà. Eġubijiet jagħmel. Eġubijiet. Mhom qegħdin nitkellmu. Grazzi ħafna. Jena wieħed li ma tantx taf milili inti. Ejdinna, għaraftek mal-ewwel, ejdinna. Andrew, ejdinna. Jena filgħodu kif inqum. Ejdinna. Irrot is-salib biex mhux inserraħ rasi inkun ċert li jiena qiegħed nagħmel komunikazzjoni ma' Alla dak il-ħin li nkun qiegħed irrot is-salib u ngħid fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Imbagħad wara nagħmel salib fuq moħħi, salib fuq fommi u salib fuq qalbi. U ngħid Ġesu sar bniedem u għammar fosna. Kemmi sabiħa dik it-talba. Il-verum dejkar faktum est. Kemmi sabiħa dik it-talba. Najda bil-qalb biex jajni waqt il-ġenata ta' xolti għaj. Kif nistart jgħal karotza jew il-van li nkun sansu il-rotis salib u meta nasal fejn nkun wasalt narġa il-rotis salib ringrazzjament lill-Alla. Alla huwa kbir infinit. U rridu napprezzaw li isem tiegħu. U bħal ma nagħmlu l-affarijiet tajbin, Alla jkun jaffina u tant ieħor hekk nagħmlu l-ħażin. Is-salib ġie li jiġi użat ħażin Fader Rejn meta nagħmlu ġuramenti. Aw, nixtieq iktar xi ħaġa żgħira fuqhom dawn l-affarijiet taħ, għax din isiru ħafna bbużi bihom fuq is-salib, fuq il-kurċifiss. Ma jixraqlux il-kurċifiss li nissorvaw bejh ħażin. Grazzi ħafna. Andrew, tinsix li ħanħodi l-opportunità. Ħankunu l-ħadd hemmhekk tarawna San Matteo tajjeb fil-għaxija għall-Qudisa. Tajjeb. Tkun qed tiftaħ bieb issa mhux għall-grazzi meta inti ma ir-rat tas-salib. Qed titlob il-Ġesu jkun miegħek. U inti mbagħad qed tikdeb. Qed tuħu ġurament falz. Tafu x'bieb ftaħt kif se jertalqu dak il-bieb. Tafu kif jidħol il-qawwa tal-ħażen hemmhekk. Għax għandek tkun taf li l-ħażen għaw hawnhekk ħansemmih b'ismu li Satana. Jipprova jagħmel minn kollox biex jiġi fix-xejn is-salib. Imma s-salib mhux ħajerbu. Imma meta jinqeda bina biex jiena nżeblaħ is-salib
unżabilhu biex jieda għarriqa li jiena nkun ħadd. Xbieb, xbieb ta' ħażen inkun ftaħt. Mbagħad ħa nitkellem forsi hawnhekk. Mbagħad jibdew ġejjin id-depressjonijiet. Mbagħad jibda ġej il-martu l-inkwiet. Għadna ma fimniex biżejjed li d-dnub. Jan bi ħsara mhux biss li r-ruħ imbanka wkoll il-ġisem. Li jiena ma naħfirx. Xitfis, ma taħfirx u tibqa' tobot. Konsegwenzi hija d-depressjoni. Id-depressjoni aħna qed inġibuha bidejna għax qed inwarbu. Smajtuha min-nies jitkellmu dik il-fidi. Dik hija l-fidi. Kollha għandhom il-paċi u s-serenità. Għaliex? Għax jemnu fih. Għax ma jistħux juru li huma tiegħu. Għax għandhom din il-fidi. Ħuti, ejjew niftħu għajnejna u nindunaw. Li meta qed nimxi fit-triq tiegħu, għandi lilu qed jipproteġini u jħaristi. Min trid ikun jipproteġini? Il-qerq, il-gidba, mhux il-verità u l-imħabba u trinità qaddisa. Ħan jaħdu l-aħħar telefonata, ħalli naħħal tnejn, ħalli mannew ngħaddu għas-sija adorazzjoni. Tkellem? Kjo l-bob, l-ħagġa faċi ma'kom? Miak ukoll? Jena għas-salib għalija, nħossu meta rrotti s-salib, fil-għodu rruddu dal-btejn fuq xulxin. L-ewwel darba ngħid, fl-isem tal-missier Alla, tal-iben Alla, tal-iben, u tal-Ispirtu Santu Alla, u mbagħad neġġel rruddu fl-isem tal-missier, tal-iben u tal-Ispirtu Santu. Jena s-salib huwa l-għodda tiegħi. Jien dejjemen ġorru fuq illi fuq 35 sena qatt ma naħħejtu minn fuq sidri. Biex ma jkunx hemm jew inkun insejtu jew ma pija dejjem fuq sidri. Tantu hekk meta xi ħadd tisa' sija rieħ jgħidu u dak li dejjem is-salib. Kemm hi ħaġa sabiħa, kemm ħaġa sabiħa, kemm hi ħaġa qaddisa. Ejli. Salib fid-dar għandi ħamsa kif tidħol għandi s-salib. Fil-tromba għandi s-salib, fil-kamra tal-ikel għandi s-salib, fil-kċina għandi s-salib, u fil-kamra tal-sodda għandi s-salib. Imminti minn tix għati referi għal-mara, veru? U l-ġesu għat l-ġesu, jak kija dit-telefonata jgħal Van Gloria, kalli x-naqbat. Imma kija biex nati xieda. Prozit, natu xieda, tajjeb kemmu ħagġa sabiħa, natu xieda ma nifstħux li aħna ta' ġesu u rroddu s-salib u dim kolħat. Mela le, kun imbirek, il-mulej birkek ta' xieda li tajt, grazzi ħafna. L-aħħar telefonata, ħallini naqdu ma l-ewel l-lum anke f-dissija ta' adorazzjoni sejjen namlu fl-imkien. Ma meqedin nitkellmu? Benedicte. Lilek ukoll. Viktor. Ejdinna, Viktor. Ħana jlek. L-ewwel net meta nqumu minn fuq sodda nroddu s-salib. Tajjeb mod mhux maġġel nkunu qegħdin naduraw lit-trinità qaddisa. Dik hija l-ewwel ħaġa. U kull darba nkun qegħdin nadraw it-Trinità qaddisa. Hemm barra minn hekk hemm niftakar dejjem fil-kliem in hoc signum vincit li ġi semgħu u raħ bajnej Konstantinu it-tifel ta' Santa Lina meta mar fil-gwerra mealija Massimiljanu kien ma nafx. U fil-fatt rebaħ il-battalja. Barra minn hekk kelli tliet okkażjonijiet għax inġib il-verbum dej.
darba emme kont Santa Venera emme erba snin qabel kont nallem il-dawn it-tfal saru ġuventu u ebblukkaw li ftit il-bot mill-mużew, blukkaw li il-bankina u kelli ninżel taħt il-bankina u kif għaddejt u d-dimom bdew jidaw ħasbu li jien se nkellim mhux li lu weġġaw darb'oħra kien hemm raġel u skużi beżaq li fuq il-verbum dej. U darb'oħra kont in-National Road bla tal-bajda u jien hemm il-pompa u hemm tal-karozzi u rrid jistgħu jiżbranani ċellu għajnejh fissati fuqu fuq il-verbum dej u bdejt nibża tal-biża u il-bambin ħelsni għax għaddan sej jagħtini xi xeba. Nemnu fis-salib imqadde. Grazzi ħafna ta' dawn l-esperjenzi ilmu lej Birke, Viktor, mhux taf xejn Viktor ir-rebħa. Viktor ħa ngħidlek il-għala. Mistili kien minna x-xar, kien iħobb il-bambina. Mhux hekk. U meta twiliet eżatti kif għamel sarrender il-Germania il-leħwa, altru, altru 1945 1945, il-leħwa il-mej proset il-mulej il-Madonna ta' Pompej kun imbirka, kun imbirek kun imbirek fissetan si tal-event tal-Spiritu Sant'Ome ma l-ewel sejrin naddu għall-intenzjonijiet għalli neħtlu ma l-ewel għallin l-adorazzjoni. Nsalmilkom daħlunna dawn il-telefonati. Nitolbu għal-ruħ Nikolas Paris minn ħaltarxin. Talb għal-saxħit Marus Cavella li għamlet operazzjoni u tiħtieġ aktar talb ta' fejqan. Raġel minn ta' ġorni jixtieq talb għal-mara tiegħu u għallumu minn Birkirkara u għat-tifel li jinsab Spanja u l-mara taħuha mill-Fgura. Mara miż-żurri titlob għall-ħabiba tagħha Frida Mikallef minn Raħa Ġdid li tinsab l-isptar mill-laqda ta' Speru nies niqsin mid-dawl. Mara mill-Isla tixtieq talb għat-tfal tagħha u għall-ħuta minn Ħaż-Żabbar u speċjalment għar-ruħ oħta Mary li għalqet xarejn mejta. Mara mill-Imsida tixtieq talb għat-tifel tagħha biex ma jibqax jidej u jikkonverti. Mara mill-Floriana titlob għar-ruħ il-familja Farrugia, familja Aġus u Gwido De Marco. Persuna tixtieq talb għall-ħabiba tagħha minħabba saħħita. Mara tixtieq talb għall-raġel tagħha għax ħa jagħmel operazzjoni barra minn Malta. Persuna tixtieq nitolbu għar-ruħ Nino Aġus, Netto Said, Michael Williams, Tony Anna u Mona Sherry. Nitolbu għal Mikallina minn Biriddeb għax tinsab muġuha ħafna. Nitolbu għal persuna minn Birkirkara għax għandha depression qawwija. Persuna tixtieq nitolbu għalija għax għandha bżonn transplant ta' kilwa u nitolbu wkoll għall-omma minħabba għajnejha. Nitolbu għal persuna li għandha tumur fil-kliwi. Mara minn ħall-qormi tixtieq nitolbu għalija għax tbagħti bluġieħ ta' ras u tenxin. U talpa t-tifel taħħa għax għandu l-vizzju ta' xorb. Persuna mis-Siġġiewi tixtieq talpa t-tifla li ser tagħmel xi testijiet mediċi u talpa għat-tfal biex imorru tajjeb fl-eżamijiet. Nirringrazzjakom ħafna.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. O Ġesu Eukaristija, kunnit feħ u lena taħajti kolla. Sirna li jinti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trittin kif is-semej da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina allum. Ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalnix fi t-tiġri, steħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka jinti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marijo Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibhen u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej Ġesu inti qed tinna. Itolbu ta' qalaw. Fiċċu ssibu. Ħabtu. U jkun miftuħ lilkom. Hekk qegħdin nagħmlu f'dal-mument. Qed inħabtulek. Qed nitolbuk, qed infittxuk, qed naftawk. Naf Ġesu, l-għaxqa tiegħek. Tarana miġburin miegħek. Il-ħbib tiegħek. Id-dixxibli tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semej da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La ddaħħalnix fit-tiġri, steħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija. Bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marijo Malla, itlob għalina mit-tinbin. Issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen fala wieħed il-Missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema' u l-art. U f'Ġesu Kristu bni wieħed sieda. Li kien inkonċebut mill-Ispirtu Santu. Tulet Marija Breġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu. Salbuħ. Mietu difnuħ. Niżel il-limbu ma' t-tielet jum għamin belewit tella f'ismawiet. Qiegħed innaħa tal-lemin talla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel mill-ħajjin il-mejtin nemmen fl-Ispirtu Santu. Nisja mqazza Katolika, ix-xika tal-qaddisin, il-maħfra tad-nubiet, il-qawma mill-wiet, il-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. Qegħdin nitolbu f'dal-mument bil-kurunella ta' ħnina divina. Watch and pray. Ħanisimgħu dil-mużika. Watch and pray. Isru itolbu biex ma teħtlux fit-tiġrib. Issu jitolbu. Naf li l-ħina. Daħal il-lejl issa. Imma mhux bħalissa Ġesu. Inti tħalt. Dal-ħinijiet. Tħalt. Għal-bidu tal-passjoni tiegħek. Mis-siretin jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità. Ta' ibnek il-Aziz sidna Ġesu Kristu. Bit-tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna għalina wad-dinja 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 kollha.
ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħennalina, wad-dinja kollha. I am divine. You are the branches. Jiena dilja vera. U intom il-friej. Ibqgħu fija u jiena fikom. X'kull ma titolbu f'ismi. Jiena talkom. I am divine, and you are the branches leading me, and you will never die. I am divine, and my Father is the... Mr. Etern, jan ofrilek il-ġisem id-dem. Ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Ażiż, Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Wad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennalina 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 wad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Wad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennalina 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 wad-dinja kollha. Branches lead me, and you will never die. I am the vine, and my Father is the keeper. Come to me, and the Spirit Mr. Etern, jiena noffri lek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Ażiż, Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennalina wad-dinja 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 kollha. Jesus, remember me. Mulej ftakar. Ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Li kienet it-talba tal-ħalil it-tajjeb. Qed nitolbok mulej għal dawk kollha. Li huma moribondi. Ftakar fihom. F'din is-sija. Din is-sija. Remember me. Il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità ta' ibnek il-Ażiż, Sidna Ġesu Kristu. Bit-tpattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennalina wad-dinja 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 kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennalina
والدنيا كلها جه الباسيوني خايشة تياو خنا لينا والدنيا كلها جه الباسيوني خايشة تياو خنا لينا والدنيا كلها جه الباسيوني خايشة تياو خنا لينا والدنيا كلها وقت لي احنا قد نطلبوا ليلك من السيرتان قد نفروا لك دي الباسيوني تسيدنا جيسو كريست ايو ذا المومنتي انكانتاو فلمكين انكانتاو فلمكين الكورونيلا بالانجليز لاخر بوستا فلمكين
f'dal momenti mulej Ġesù aħna sejrin permezz ta' din l-litanija. Ngħidulek, Ġesù jiena nafda fik. Litanija tal-ħnina divina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Ħnina divina li ħriġt minn dan il-missier. Jiena nafda fik. Ħnina divina l-akbar attribut ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina misteru li ħadd ma jista' jifhmu. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn li ħarġet mill-misteru ta' Trinita qaddisa. Jiena nafda fik. Ħnina divina li l-ebda moħħ tal-bnedmin jew tal-anġli ma jista' jifhmek. Jiena nafda fik. Ħnina divina li minna tiġi kull ħajja u għena. Jiena nafda fik. Ħnina divina aqwa mis-mewwiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn ta' mirakli u eġubijiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan il-ħolqien kollu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li nżilt fl-art fil-persuna tal-Verb inkarnat. Jiena nafda fik. Ħnina divina li ħriġt mill-ġerħa miftuħa tal-qalb ta' Ġesù. Jiena nafda fik. Ħnina divina miġbura għalina fil-qalb ta' Ġesù u b'mod speċjali għall-Medinbin. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Knisja Mqazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina fis-sagrament tal-Mamudija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fil-ġustifikazzjoni tagħna permezz ta' Ġesù Kristu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li seħibna tul ħajjitna kollha. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddanna l-aktar fis-sija ta' mewtna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tagħtina l-ħajja li ma tintemx. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tkun magħna f'kull ħin ta' ħajjitna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħarisna min-nar tal-infern. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tidher fil-konverżjoni tal-midinbin l-aktar ostinati. Jiena nafda fik. Ħnina divina li l-anġli jistaġbu biha u l-qaddisin ma jistgħux jifhmuha. Jiena nafda fik. Ħnina divina li ħadd ma jista' jifhmek fil-misteri kollha ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li terfana minn kull miżerja tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn tal-għena u l-ferħ tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li mix-xejn ġibtna fl-eżistenza. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan l-mejjel kollha ta' jdejn Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tinkuruna x-xogħol kollu tiegħu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li fija aħna l-koll ninsabu mazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina serħan ħelu għal qlub imnikta. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama waħdanija tal-irwieħ bishom maqtuħ. Jiena nafda fik. Ħnina divina mistrieħ tal-qlub paċi f'kull biża. Jiena nafda fik. Ħnina divina għaxqa u ferħ kbir tal-irwieħ qaddisin. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama kontra kull tama. Jiena nafda fik. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Afrina tobuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ismana nitobuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Inna lejna. Għalbħanina ta' Ġesù, kebbes fina in-nar ta' mħabtek. Nitolbu. U Alla ta' dejjem, li ħnina tiegħek hija bla tmien. U teżor tal-modrija tiegħek qatt ma jispiċċa. Ħares bitjieb għalejna u kattar il-ħnina tiegħek fina. Sabiex fil-momenti tqal tal-ħajja, aħna ma naqtawx qalbna u lanqas nibżgħu, imma b'fiduċja kbira noqogħdu għar-rieda mqazza tiegħek li hija l-istess imħabba u ħniena. Bl-istess Kristu sidna. Amen. We adore you, Lord Jesus Christ. Dak li qegħdin nagħmlu f'dan momenti. Naduraw. Jesus Christ.
We adore you, Lord Jesus Christ. Jesus Christ. We adore you, Lord Jesus Christ. Kim l-anġli u l-arkanġli għanadurawk ġesu. Jesus Christ. Kim mal-patriarki, mal-profeti. Kim miak Maria. Mary, Mother of the Lord. We adore you, Lord Jesus Christ. Apostles. We adore you, Lord Jesus Xera f'dan momenti, f'dan ix-xahar ta' Mejju. Ninaqdu miegħek Marija. Bit-talba tiegħek, it-talba tar-Rużarju. Talba sempliċi, talba tal-fidi. It-talba. It-talba tar-rebħa. Talba tal-Qdusija. It-talba tal-Knisja. Alla tana sma talb tana, ħle sejna u jiqaf maħna. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem għabni. Marija Santissima, urina għanti jomna, għalik jisma talb tana. Ġesu twilet għalina rritu kum bnidem bħana. O Ġesu tijie jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadba tiegħek. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Or tal-Ġetsemeni u għereq l-għaraq tad-dehem. Missierna li inti fis-smawit itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semej da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina għallu, għaffrinna d-nubietna, għalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, deħlisna mid-deni għamna. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewt tagħna għamna. Slim għalik, Marija. Grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewt tagħna għamna. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbi, issaw fis-sija tal-mewt tagħna għamna. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Bilek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina, mtinbit. Issa u fissija, tal-lob, tal Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina, mtinbit. Issa u fissija, tal-lob, tal Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina, mtinbit. Issa u fissija, tal-lob, tal Slim għalik Marija. Bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina, mtinbit. Issa u fissija, tal-lob, tal Slim għalik Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina mtinbit. Issa u fissija tal-mew tagħna għamel. Slim għalik Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina mtinbit. Issa u fissija tal-mew tagħna għamel. Slim għalik Marija. Bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Bilek il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla. Itlob għalina mtinbit. Issa u fissija tal-mew tagħna għamel. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem għamel. Marija Santissima. Urina inti omna. Għalik isma tal tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw nikkuntemplaw it-tieni misteru tal-Batija. Meta Sejdna Ġesu Kristu ġu marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fismewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Taħanix fi tiġri f'żanista mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mibilli. Issa u fissija tal-mewt. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mibilli. Issa u fissija tal-mewt. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitinbin. Issa u fissija tal-mewt. Amen. Slim għalik, Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Umbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mada, tlapalina mid-dinbin, safu s-sija ta' mawtana, amen. Gloria lill-missir, lill-liben, u lill-spirtu sant. Kif kien bidu, sawdejjem, jibqaldejjem, tadejjem, amen. Marija Santisma, urina l-jibjomna, għalik jisma tal-tana, ġesu t-wilet għalina, rritikum b'nidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġanna li għewih kolla, speċjalment dawk, l-aktar li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw ikkontemplaw it-tielet misteru tat-tbatija. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li int bismewi, titqates ismek, tiġi saħat nagħtek, ikun li trid int kif is-semek din l-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna, ħamma nafru minuħati għalina. Taħanix fi tiġib zanisna meddeni. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mewtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija ta' mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija ta' mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija ta' mawtana. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija ta' mawtana. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Simalik Marija, bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka nti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Gloria l-Missier, l-Liben, l-Spirtu Santu. Kif kien bidu, sawdejjem, jibqal dejjem, tadejjem. Amen. Marija Santisma, urina rinti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu twelet għalina rrid ikun bnieda bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħinna tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw ir-raba' misteru tat-tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie kkundannat għall-mewt bil-ħtija u mor bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-sema jekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrinna l-lubitna bħalma aħna naħfru l-minuħati għalina. Ma tdaħħalniex fi tiġrik u seħlisna mid-demi. Amen. Slim għalik Marija. Bi grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija. Bil grazzja mlija l-mulejmijak. Mbirka inti fost n-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin. Issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost n-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tijek, ġesu. Għadisa Marija Mala, tlapalina mitimbin, issaw fi s-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost n-nisa,
Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miek, imbirka inti fost il-nisa. Unbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Ibel, u lill-Spiritu Sant. Kif kien bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana, ġesu t-twilet-għalina, jitikum b'niedem ħana, o ġesu t-tijek, frinna n-nubietna, ħarisna minnata l-infern, kull ġenna l-erbiħ kolla, specialment da' plakta li għandhom, bżonne, nina t-tijek. Ħamessu l-axar misteru minn tadbatija, jita s-sinjur tana ġesu Kristu mejt fuq il-salib, wara t-let-sijat tal-agonija. Nadoraw ko ġesu mberkuk. Salib kol mew tijek inti fdejt. Missirna li inti fizmawit, jitqaddes ismek, tiġi saħtnatek. Ikun li tritint kif is-semej da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina għallu. Ħafrinna d-nubietna għalma naħfru l-minuħati għalina. Għaddaħalni f-tiġri, teħlisna mid-deni għallu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Berek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina inti jomna. Għalik isma' tal-tana. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
O Gesù Tiei, affrinna nubietna, harisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwe kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina Tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Omm tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa ta' matana. Slim għalik ilek ingħidu għaliex aħna turufnatu li tefa, li lek itniedu aħna nibkunu nfuq f'dan awwil ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna. Daw l-ħnina dawk l-ħnien tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turfnament. Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o bija, o ħelwa Veġni Marija. Tlopalina qaddisa malla. Biex ikun jistħoq innak li wedna Kristu. Skont il-fehm awsanijiet tal-Baba. Sena li inti f'ismawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid inti kif is-sema jidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum qatina llu. Ħafrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-dinja. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbi, issew fis-sieħ tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Qatt jumhom mulej mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fis-slim. Amen. San Giuseppe ta' qalb safle. Itlob għalina. Veġni qabel it-twelit. Omm Malla, itlob għalina. Slim għalik, Marija. Bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Tlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sieħ tal-mewtana. Veġni fit-twelit. Omm Malla, itlob għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Tlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sieħ tal-mewtana. Veġni fit-twelit. Omm Malla, itlob għalina. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Bekk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sieħ tal-mewtana. Veġni wara t-twelit. Omm Malla, itlob għalina. Slim għalik, Marija. Bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Itlob għalina mit-tinbi. Issew fis-sieħ tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħajna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħajna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħajna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħajna lina. Imqazza Marija. Tlopa lina. Imqazza Omm Alla. Tlopa lina. Imqassa xebba ta' xbejbit. Itlob għalina. Omm ta' Kristu. Itlob għalina. Omm il-Knisja. Itlob għalina. Omm ta' Grazzja Talla. Itlob għalina. Omm l-iżjed Safja. Itlob għalina. Omm l-iżjed Nadifa. Itlob għalina. Omm Muxebba. Itlob għalina. Omm Blateba. Itlob għalina. Omm li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Omm tal-Aġeb. Itlob għalina. Omm tal-Parir it-Tajjeb. Itlob għalina. Omm ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Omm ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-jef. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Farax tal-Imniktin. Itlob għalina.
Għajnuna tal-insara. Lopalina. Sultana tal-anġli. Lopalina. Sultana tal-patriarchi. Lopalina. Sultana tal-profeti. Lopalina. Sultana tal-apostli. Lopalina. Sultana tal-martri. Lopalina. Sultana tal-confessori. Lopalina. Sultana tal-vergini. Lopalina. Sultana tal-addesin kolla. Lopalina. Sultana mnisla minaj l-ewel teba. Lopalina. Sultana mtell-assema. Lopalina. Sultana tal-rosarium addes. Lopalina. Sultana tal-familja. Lopalina. Sultana tal-paċi. Lopalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Henarina. Nitolbu. O Alla, intlerit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqatza Marija. Għatina nitolbuk, lilna l-mistqarruwa ommalla, l-inkunu mejonin mit-talb taħħa. Bl-istess Kristu sidna. Amen. Amen. We adore you, Lord Jesus Christ. Ejjew nadoraw, Jesu. Nadorawk, Mulej. Nitolbuk mulej sabiex nalqu daw il-momenti ta' talb dal-programm ta' Ġesù jiena. Kun imbirek Alla, birek li semim qaddes tiegħu, birek Ġesù Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesù, birek għal-qadim qadza tiegħu, birek id-dem għaziz tiegħu, birek Ġesù fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, birek li Spiritu Santu Paraklitu, birka kbira u Malla Marija Santissima, birka l-imqadza Makolata Konċizzjoni tagħha. Birek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Ġuseppe Paruska s-ismu tagħha. Birek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħru mulejntom ġnus kollha. Sebħuh popli kollha. Għax bira jitju bitu magħna. Kelmet il-mulej tkun għaldejn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. U bil-kelma tijak stess, Mulej Ġesù. Aħna mhux biss nbirku lilek. Imma nbirku l-kulħadd. Anke lil dawk li ma jifmunix. Anke lil dawk li qalgħu l-qlajiet fuqna. Inberkuhom. Għax aħna rridu nkunu nixbħu lilek. U l-mulej jitfa'. Il-barka tiegħu fuqna għal dan il-lejl u tinsewx roddu s-salib u roddu ħtajib fl-isem ta' Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Sant. Amen. Il-lejl tajjeb ikun għad.